Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Dik x'kienet? X'waqa' fuq wiċċi? Daw weraq qed jaqgħu mis-siġar. Ta' bilħaq. Tafu x'istaġun wasalna fih tfal? Il-ħarifa. Il-ħa-ri-fa. H-A-R-I-F-A. ħarifa. Il-ħarifa tiġi wara s-sajf. Fil-ħarifa tafu x'jiġri? Jibdew jaqgħu il-weraq. Ħarhom niżlin ara. Waħda, weraq oħra, u oħra. Jinoddu l-weraq li niżlin, mela. Waħda. 2. 3. U oħra. Il-laħwa mhux qed inlaħħaq magħhom jien. Imma dawn il-weraq kollha għaliex qed jaqgħu. Ħanejdilkom daqsxejn. Mela, fil-ħarifa is-siġra tkun qed tipprepara x-xitwa. Iva, għax-xitwa. Ix-xitwa tiġi wara l-ħarifa. Mela, l-ewwel kellna s-sajf. Imbagħad il-ħarifa u warahom ix-xitwa. Fil-ħarifa ix-xemx tibda tonqos u bekk is-siġar jibda jkollhom inqas enerġija. Se taqgħu irqoħha. Imma tafu x'ħoss tagħmel il-werqa meta taqa'? Fil-każ ejja nisimgħu flimkien. Mela. X'ħoss jagħmlu meta jaqgħu ħafna weraq f'daqqa? Jekk nonfħula flimkien, is-siġra jaqgħula aktar weraq. Ejja nonfħula flimkien, mela. 1, 2, 3. Il-laħwa kemm waqgħu weraq kannella fuqi. It-temp illum huwa daqsxejn imsaħħab u qed iqum ħafna riħ. Ir-riħ tgħid xi venven u qed jagħmel daqsxejn storbju mhux ħażin. Zizi tersaq lejn it-tieqa biex tara dal-ħsejjes x'inhuma. Il-laħwa kemm hawn riħ? Kemm hawn weraq itiru u jisfnu mar-riħ qishom ballerini? Weraq oranġjo, xi wħud kannella, oħrajn iktar fl-isfar. Ir-riħ qed jitqawwa ħafna. Zizi qed tiftakar li l-bieraħ ħallit flokk imdendel barra biex jinxef. Jekk ma toħroġ tneħħi issa, żgur se jtajjarula r-riħ? Aħjar tfittex tmur iġġibu Zizi. Oh, il-bib ma jistax jinfetaħ. Inġemgħu wisq weraq quddiem il-bib ta' barra. Zizi se jkollha ċċempel lil xi ħadd tal-għajnuna. Imma lil min tista' ċċempel? Min jista' jgħinna meta nkunu f'diffikultà? Min minn dawn jista' jgħinna lil Zizi? Tonina tal-ħwejjeġġ? Poli l-Pustiera? Jew Lori l-Pumpier? Lori l-Pumpier? Imma żomm daqsxejn. Lil Lori l-Pumpier mhux meta jkollna x'imkien qed jaqbad inċemplulu. Mhux biss. Il-Pumpiera ma jgħinunix biss meta jkollna każ ta' nar, imma jgħinuna wkoll meta nkunu f'xi diffikultajiet oħra, bħalma ġara lil Zizi. Lori l-Pumpier ma jdumx ma jasal bit-trak kbir tiegħu u fi ftit ħin ma jdumx ma jtajjar il-weraq kollha li kien hemm jimblukkaw il-bib ta' Zizi. Kemm qed tifraħ Zizi li tista' terġa' tiftaħ il-bib u toħroġ barra bla problemi. Zizi qed tirringrazzja lil Lori u qed tgħidlu li bis-saħħa tiegħu issa tista' wkoll iddaħħal il-flok li kellha minn xhur. Imma żomm daqsxejn.
il-flok m'għadux minxur fuq il-ħabel tal-inxir? Mela allura, il-flok fejn mar? Tfal, intom qegħdin tarawh il-flok fejn qiegħed? Mal-art, fuq il-bejt. Fl-aħħar Zizi tilmaħ il-flok imdendel fuq waħda mis-siġa qrib ir-razzett. Il-laħwa fejn spiċċa l-flok ta' Zizi. Lori idur fuq Zizi u jgħidilha li ħabat tajjeb li hu għadu ma telaqx għax għandu sellum twil ħafna u jista' jgħin lil Zizi iġġib il-flok minn mas-siġra. U hekk jagħmel. Lori jarma s-sellum twil tiegħu, jitla' fuqu u jnowwel il-flok mis-siġra. Grazzi għal darb'oħra Lori. Lori qed jgħid lil Zizi li jaħseb li aħjar terġa' taħslu daqsxejn dak il-flok għax żgur m'għadux nadif. Xi problema kellha Zizi llum? Tiftakru? Il-bib ta' barra ma setax jinfetaħ daqskemm kellu weraq qudiemu, imma bis-saħħa ta' Lori il-pompier kollox reġa' lura normal. Importanti tfal li meta jkollna problema l-aħjar li nagħmlu huwa li nitolbu l-għajnuna ta' xi ħadd. Mhux dejjem irridu nipprovaw insolvuhom weħedna, mhux hekk. U tafux ukoll. Il-ħsejjes tar-riħ li ġieli jkunu naqra qawwija mhux ħażin, m'għandniex għalfejn nibżgħu minnhom, mhux hekk. Dawk ifissru li waslet il-ħarifa. Issa, tudux nilagħbu logħba żgħira. Mela, ara, għandi 4 weraq u 4 kuluri. Tistgħu tgħinuni nqabbel liema kelma tal-kulur taqbel ma' liema werqa? Mela, dawn huma l-weraq. L-ewwel werqa, it-tieni werqa, it-tielet werqa u r-raba' werqa. U dawn huma x'għandi miktub. Isfar, oranġo, kannella ċar u kannella skur. Tlaqna, mallim se nqabblu l-ewwel werqa. Proset! Oranġo. L-ewwel werqa hija oranġo. Issa, it-tieni waħda. X'kuluri? Ekku, it-tieni werqa hija kannella. Imma x'kannella hu? ċar jew skur? Tajjeb ferm, proset! It-tieni werqa hija kannella skur. U t-tielet werqa x'kuluri? Fadlinna l-isfar u l-kannella ċar. Iva, it-tielet werqa hija safra. U mela allura l-aħħar waħda issa. Faċli hux. L-aħħar werqa rridu nqabblu mal-kannella ċar. Mhux hekk. Oranġo, kannella skur, isfar u kannella ċar. Kemm irħobbu bil-kuluri tal-ħarifa jien? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.